Dan huwa l-aħħar Barbaġann Ferħ tal-Federazzjoni tal-Kaċċaturi nas-Saba u Konservazzjonisti li tlibbes iċ-Ċurkett sabiex ftit xhur oħra jitħalla jtir fis-selvaġġ. It-Tlieta filgħodu huwa new sabaħ fir-Razzett tal-Bagħal fil-Buskett li qed jiġi propju amministrat mill-FKNK sabiex isegwi dan il-proċess importanti fil-proġett tal-Barbaġann. Proġett li l-għan tiegħu huwa li jżid il-popolazzjoni tal-Barbaġann fis-selvaġġ. Mua News il-President il-ġdid tal-FKNK Lucas Micallef spjega dan il-proċess tant importanti. Kif rajna ringjajna l-aħħar ferħ mill-proġett tal-Barbaġann għal din is-sena, il-5 ferħ propju, dak nimmarkawhom biex inkunu nafu fis-selvaġġ li huma t-tjur li tlaqna biex ikonna traceability tagħhom. Minn hemmhekk stajna nassistu wkoll għal parti ieħor minn dan il-proċess kif kien imiss l-alf tal-Barbaġanni li kienu waslu fil-proċess tal-hacking, jiġifieri jintelqu fis-selvaġġ. Proċess fejn f'kaxxa apposta 3 barbaġanni oħra bdew jitalmu jadattaw għal madwar u l-ambjent li se jaffaċċjaw mal-li jintelqu fis-selvaġġ. Hemmhekk stajna nsegwu 3 barbaġanni li għalkemm kienu ftit ċettiċi mill-lenti tal-kamera li ġibditilhom il-filmat, xorta ħallewna naraw il-ġmiel tagħhom hekk kif ftit li xejn għadek tara minna f'pajjiżna. Is-Sur Micallef spjega kif l-inħawi tal-Buskett kienu essenzjali sabiex jittellaq proġett ta' dan it-tip. L-ewwel fażi kien propju l-Buskett, il-Buskett huwa post adattat, l-ambjent huwa wieħed sabiħ għalih, nafu li bħal ikel għalihom hawn ħafna u abbundanti. Biss issa kif dejjem semmejna ħanibdew nesploraw fis-snin li ġejjin biex il-proġett ma jibqax biss rurali imma jmur f'postijiet urbani. Qed nesploraw postijiet li huma bħal mellieħa u ċertu widien ukoll. Micallef tenna kif il-proġetti tal-konservazzjoni karatterizzaw ħidma importanti min-naħa tal-Federazzjoni. Spjega kif bl-irwol ġdid tiegħu bħala President tal-Federazzjoni diġà qed jiġu esplorati iktar proġetti ta' dan it-tip. Dawn proġetti barra minn xtudna ilhom snin jiġu esplorati u mħadna u propju dal-aħħar snin qed naraw li anke tkun hawn rieda mill-awtoritajiet mill-Gvern tista' tgħid li qed jiġu rikonoxxuti proġetti bħal tagħna u bekk ħankomplu nibqgħu nikbru iktar biex ma jkunux biss ta' ġid għalina imma l-biodiversità madwarna kif ukoll għall-poplu Malti u Ċurkett.